Il-ħamis filgħodu l-President Ġermaniż Joachim Guack żar ukoll iċ-ċentru miftuħ fil-Marsa. Fi preżentazzjoni li saritlu qabel ma iltaqa' mal-immigranti kien spjegat kif bejn l-2007 u l-ewwel ftit xhur tas-sena 2015 aktar minn 2700 immigrant li waslu Malta ġew rilokati lejn il-Ġermanja u l-Istati Uniti. Il-President Ġermaniż saqsa kemm minn dawk l-immigranti li jaslu Malta jerġgħu jintbagħtu lura fil-pajjiż tal-oriġini tagħhom. Id-direttur għall-politika fil-Ministeru għall-Intern Joseph St. John qal li jintbagħtu madwar 60 persuna lura fis-sena bil-maġġor parti tagħhom ikunu mill-Ghana u min-Niġerja. Hawnhekk kien spjegat lill-President Ġermaniż li meta jaslu pajjiżna dawn l-immigranti jgħaddu minn proċess ta' detenzjoni għalkemm nies vulnerabbli bħal tfal ma jintbagħtux f'detenzjoni iżda jmorru fiċ-ċentri miftuħa. Wara l-preżentazzjoni, il-President Gauk żar id-dormitorji u klassijiet fejn l-immigranti jitgħallmu l-Ingliż u l-kompjuter. L-immigranti urew ċertu entużjażmu għal din iż-żjara, buħud minnhom jaħtfu l-okkażjoni u ħadu ritratt jew saħansitra selfie mal-President. Qasim ġera mis-Sudan avviċina l-President u l-menta għaliex l-awtoritajiet irrifjutaw li jagħtuh status ta' refuġjat. Qasim ġera ilu Malta 4 snin u jixtieq li jkollu passaport biex imur jagħti kilwa l-missieru li qiegħed l-Eġittu. Il-President f'kummenti lill-Midja Ġermaniża qal li se jisħareġ aktar dwar dan il-każ u rrimarka kemm huwa ta' sodisfazzjon li f'Malta hawn nies Ġermaniżi jaħdmu flimkien ma' diversi istituzzjonijiet fosthom tal-Knisja biex iqajmu aktar għarfien dwar il-problema tal-immigranti. Wara din iż-żjara l-President Gauk kellu wkoll taħdidiet mal-NGOs f'pajjiżna li jaħdmu f'dan il-qasam. Taħdidiet li għalihom ma tħallix tidħol il-Midja Maltija minħabba kwistjoni ta' sigurtà li qajmet l-Ambaxxata Ġermaniża f'Malta.